Joseph Pulo, artist minn Ħalaxa, qed itella wirja ta' diversi pitturi li għamelu fuq l-istilla tal-mużika rock and roll Elvis Presley fil-Kamra tal-Kummerċ fil-Belt Valletta. Il-wirja se tibqa' miftuħa l-pubbliku sas-27 ta' Ġunju fil-ħinijiet bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Din mhix l-ewwel wirja minn Pulo li ilu jipprattika l-arti għal iktar minn 25 sena. Tant li l-ewwel wirja kollettiva tiegħu flimkien ma' Hutu saret f'Mejju tal-1972 fit-Teatru Alhambra f'Taslima. Minn dakinhar organizza diversi wirjiet personali, fosthom dwar San George Preka feluq il-50 sena minn mewtu fl-2011. Fis-sitiet mort l-School of Arts taħt it-tmexxija ta' Esper Barta u Vincent Apap, u inkluż il-leħen tal-Elvis ukoll. U dejt minn hemm, għamilt kolluzzjoni ħadd ħafna kollettivi oħrajn u fit-98 għamilt l-ewwel exhibition personali. B'din il-wirja l-ġdida tiegħu issa jesponi wkoll personaġġ li wkoll għadu meqjum mhux biss minnu iżda minn ħafna miraturi madwar id-dinja mhux l-inqas f'pajjiżna. Il-vuċi tal-Elvis ilha mill-ħamsinijat fuqi f'moħħi u f'qalbi il-vuċi tal-Elvis moħrajn sewa, imma tiegħu qiegħda speċjali f'moħħi u f'qalbi. Ma' One News, Joseph wara x-xewqa li feluq il-50 sena mill-mewt Elvis Presley fl-2027 jirnexxielu jagħmel pittura speċjali oħra iddedikata għalih.